L-espert ambientali il-professor Edward Malija biklim iebes dwar l tal bwsi għall estensjoni tal-Power Station f'Dellemara. Meta kienet jihu fil-Breakfast News fuq il-professor Malija fisser il-ħsara il-izvilupat fl-axħar bħala turija tal-falliment. Kienem fallimenti fl-apparat ta' tendif, meta ħarġu l-sħab oranċo isfar f'dak il-ritratt li għera ġow mitzi tal-bikarbonati ġumal-art, dawk kienu ovjement fallimenti fil- fit-tindif. Huwa jisħa il-li bil-power station diġa eżistenti ta' dille s situazzjoni f-marsa xlok u l-inħawi tal-madwar kienet diġa prekarja. Izda bil-power station tal-BWSC is situazzjoni komplit sejra għall-ar. Is-sitwazzjoni. Marsa Xlok, kienet imkejra dak fil fuq il-kaxa ta' Zejtun kienet ġiġa prekarja, issa, li kienet se żid l-extension anki bit-tindif kollox, kien se jamela iziet prekarja. Il-professor Malija akkuża l-ministru Tonio Fenek il-li jat jati spiegazzjoni jit foloz. l statement li jamel, per u il-ministru Fenek kienet li bid diesel u bil fuel oil dak li uħra ċu għu pratikament l-istess. Il-komiċi? f'kas wieħed u assolutament falz. L-istess diskussjoni ħasem il-kelim għawlini laburista li zvirup sostenibli ta' nofsenar ta' Malta, Silvio Parnis. Fakkar kif minħabba ħsara fil-Power Station tal-BWSC, kellom jerġaw jinxtelu l-partijiet tal-Power Station tal-Marsa illi kienu dġa' t-wafq u jahdbu iddikjara li ċittadini ta' naħat isfel ta' Malta għadhom qed jiġu trattati bħal ta' tini klassi. Jekk tara il-power station tal-Marsa ila żmien kundannata u inna u għal kwarta seklu li din kella tala, bittama li tala u jkonna ambjenta ħjar għannaħat isfel ta' Malta.